Il-Kommissarju tal pulizija John Rizzo, il kummissarju Ewropew John Dalli, il-Wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Joe Mizzi, il-Deputat Laburista Carmen Novella u l-Kap tal-Komunikazzjoni tal-Gvern Gordon Pisani. Dawnu ma l-ħamis xida li deputat Jeffrey Policino Orlando għat jisħa il serjat uħra fit-talba tijaw biex Richard Kakija Karwana jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista. Fittra li bat matul il-jum tal-ġimma il l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli u l kopja tagħha indibatet il-mezzi ta' xandir, Policino Orlando spjega malima waħda mill-akkużi tiegħu kontra Richard Kakija Karwana u ma marbu ta' kull wieħed minn dawn il-ħames xhieda. Fi klim Policino Orlando John Rizzo, John Dalli u Gordon Pizani se jikkonfermaw it-talba tiegħu biex Richard Kakija Karwana jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista minħabba li kien propju huwa il ħoloq l inkwit li wassal dal problemi il qed ikollu jiffaċċja l-Prim Ministru Gonzi fi il-Partit Nazzjonalista u barra minnu. Minna l-oħra kompla fl tiegħu Orlando, Carmen Novella u Ġomizzi se jikkonfermaw l-akkuża tiegħu illi Kakija Karwana kien f'kolluzjoni ma' membri ewlenin tal-Gvern Laburista ta' bejn l-1996 u l-1998 fattentat biex imexxi l-qoddim l-interessi personali tiegħu u fl-istess ħin del del sħabu tal-amministrazzjoni ta' qabel immexxija minn Edifin Akadami f'daw li fl Flittra tiegħu Ġeffri Pulicino Orlando jipropona illi jkun aħjar jekk ċerti nies illi tal l-eżekuttiv tal-ħamis kienu miġbura ddim id-dar ċentrali ma jerġawx ikunu hemm.